nisma' spiss in-noti tal-mużika l-qari tal-letteratura Maltija. Jien il-Palazz ta' San Anton. Tiltqajna. Dawk li ġew hawn spiss ħallew tifkira warajhom. Bosta drabi kienet tkun siġra li ħawlu fil-ġonna tal-madwar. Drabi oħra jħallu minqux fl-irħam tifkira tal-ġrajja li seħħet. Minn dawn għatawn bosta. Kollha niftakarhom irġejjen u prinċipijiet, preżidenti u kap ta' stat. Kull siġra żomm ħajja t-tifkira. Kull labita xhieda tal-istorja. Din waħda minnhom. Il-fuq minn 150 sen ilu waslu hawn koppja ferm grazzjuża. Ġew iżuruni, għattaw il-ħin fil-ġonna tal-madwar. Iggustajthom, serquli qalbi. Kienu għadhom kemm iż-żewġu 4 snin qabel, miż-żewġin friski friski. U kienu jidru jinħabbu, żgur ma kienx żwieġ ta' konvenjenza bħalma spiss kien jiġri fi żmienhom. Rajt qalbhom miftuħa għaż-żgħir u dritt li jkollu min jirrappreżentah. U kien Ġermaniż. Ta' madwaru jsejħulu Fritz, iben l-Imperatur tal-Ġermanja. Iżda dak iż-żmien il-Ġermanja kienet għadha ma teżistix. Fuq il-lapita tissemma l-Prussja. Wieħed mill-istati li aktar tard jingħaqdu flimkien u jsiru l-Ġermanja. Hi kien jisimha Victoria, bħalhomma r-Reġina tal-Gran Brittanja u l-Imperatriċi tal-Art Imbeda tal-Indja, Prinċipessa Grazzjuża. Kellhom żewġ it-tfal, ma jidhirx li qatt rajthom hawn il dawn iżda kultant żmien jagħmel tiegħu ninsa xi ftit. Ma ġewx waħidhom. Victoria ġabet magħha lil-ħuha l-kbir. Kien għadu żgħir dakinhar. Hekk niftakru wara. Palma jider f'dan ir-ritratt. Kellu t-titru ta' Prince of Wales, l-eredi ta' tron tal-Gran Brittanja. Tal-familja kienu jafuh bħala Bertie. Kellu jkun is-suċċessur ta' ommu r-Reġina Vittoria u jisir magħruf bħala r-re Dwardu s-Seba. Kellu jiġi drabi oħra jżur din l-art wkoll meta laħaq ir-re tal-Gran Brittanja. Fritz, ir-raġel toħtu Victoria, kellu jilħaq l-Imperatur Federiku t-tielet, iżda għal mitt jum biss. Mitt wara marda kifra, u Victoria romlot, wara ftit bina laħaq imperatur flok missieru. L-istorja ma tispiċċax hawn. Id-destin rid xorta oħra, imprevedibbli bħal dejjem. Iżda traġedja seħħ bejn il-kuġini, ġlida ħarxa, li tħalli qrib 20 miljun mejta. It-tifel ta' Berti kellu jkun ir-Re George V tal-Gran Brittanja. It-tifel ta' Fritz u Victoria kellu jkun l-Imperatur Willem it-tieni tal-Ġermanja. Fi żmienhom, minħabba d-diskwit innuqqas ta' fdejjin bejniethom u oħrajn, tfaqqar l-ewwel gwerra dinjija. Gwerra kifra. Ġlida bejn il-kuġini li l-ġenituri tagħhom rajthom f'żożithom jippassiġġawn hawnhekk. Tibqa' biss din il-lapita sempliċi, tibqa' tfakkarni fihom u f'dak kollu li d-destin kien ħejja lihom.